B'investiment ta' 300,000 euro l-Aġenzija Infrastruttura Malta flimkien mal-Arċidjoċeżi ta' Malta għamlet ġnien fuq il-bejt taċ-ċentru tal-vokazzjonijiet tas-seminarju fir-Rabat. Dan il-proġett ġie inawgurat mill-Ministru għall-Proġetti Kapitali Ian Burch. Dan il-ġnien ta' 350 metru tħawlu 750 siġra, arbuxelli u pjanti u dan il-proġett kien jinkludi fih ukoll it-tħawwil ta' 50 siġra ta' żebbuġ madwar is-seminarju. Is-Segretarju Amministrattiv tal-Kurja tal-Arċisqof Michael Paceros spjega kif dan il-ġnien issemma għal Father Nicholas Kakija li serva bħala direttur spiritwali fis-seminarju għal 17-il sena. Aħna bħala Knisja nemnu li l-ispazji miftuħin li għandna nibżgħu għalihom u anke nħaddruhom, insebħuhom biex jitgawdu anke kemm is-seminaristi f'dal-każ hawnhekk is-seminarju kif ukoll mill-istudenti u oħrajn li jiġu jgawdu ftit ħin ta' mistrieħ u paċi kemm hekk tkun tila x-xemx qed tkun nieżla anke forsi wieħed jimmedita. Paceros ħeġġeġ sabiex fuq il-bjut tal-uffiċini u d-djar ikun hemm ġonna bħal dawn. Min-naħa tiegħu il-Ministru Ian Burch qal kif bejn il-Gvern u l-Knisja saru diversi proġetti tul l-aħħar snin u semma kif l-Aġenzija Infrastruttura Malta qed tkun kruċjali biex tagħmel proġetti sostenibbli. Infrastructure Malta u l-Ministeru tal-Infrastruttura ma jagħmlux biss it-toroq, huma responsabbli wkoll minn inizjattivi illi jikkumpensaw il-ħidma illi tkun għaddejja bi spazji miftuħa, bi spazji illi jkunu sostenibbli u improvements ambjentali.